5 ta' April, San Vincenz Ferrer, saċerdot Dominikan, għex bejn l-1350 u l-1419. San Vincenz twieled Valencia, Spanja, u kien ta' nisel Ingliż jew Skoċċiż. Fl-1367 meta kellu 17-il sena daħal mad-Dominikani. Ġie ordnat saċerdot mill-Kardinal Pietru de Luna u ftit snin wara ġie magħżul pirjol tal-Kunvent tad-Dominikani f'Valencia. Fi żmien meta fil-Knisja kien hemm żewġ papiet, Clement VII f'Avignon u Urbanu VI f'Ruma, San Vincenz kien jaħseb li Clement VII kien il-veru papa għax kien influenzat mill-Kardinal de Luna li kien iżomm miegħu. Fl-istess waqt Santa Katrina ta' Siena kienet iżomm mal-Papa Urbanu VI. Meta Clement VII miet, il-Kardinal de Luna laħaq floku bl-isem ta' Benedittu VIII u San Vincenz żamm miegħu. Għal ħafna snin San Vincenz iddedika ruħu għal prietki u ġara f'ħafna pajjiżi barra Franza, mar Spanja, l-Iżvizzera, l-Italja, il-Ġermanja, l-Ingilterra u pajjiżi oħra. Kien jipprietka l-aktar fuq in-novissimi u kien ikollu udjenzi enormi u ħafna konverżjonijiet. Ix-xiżma fil-Knisja inkwetatu ferm u ta' semu sakemm ra tispiċċa. Meta San Vincenz ra li Benedittu VIII ma rridx jirriżenja, ma baqax iżomm aktar miegħu. Anzi darba meta kien marit mejjed f'laqgħa li fiha kien qed jippresjedi Benedittu VIII iddenunzjah bħiltu kollha. Kienu wkoll li ta' parir lir-Re Federiku ta' Aragona biex ma jkomplix jappoġġja lil Benedittu. Fl-aħħar Benedittu ġie imneħħi u hekk ix-xisma spiċċat fl-1416 meta ġie elett il-Papa Martin V. Miet Vannes fi Franza waqt li kien qed jagħti missjoni li fiha ipprova iwaqqaf l-hekk imsejħa gwerra ta' 100 sena bejn Franza u l-Ingilterra. Kien fil-5 ta' April tal-1419 meta kellu 69 sena. Ġie ddikjarat qaddis fl-1455, 36 sena wara mewtu u meqjum ħafna mhux biss fi Spanja u fl-Amerika Latina imma wkoll fil-Filippini. San Vincenz għex fi żmien meta l-Knisja kienet għaddejja minn żmien mill-aktar diffiċli fl-istorja tagħha. Kien iż-żmien meta il-Papa kellu residenza tiegħu f'Avignon, Franza, u seħħet l-hekk imsejħa xiżma tal-Punent. Kien iħoss li hu kien imsejjaħ biex ixandar l-Evanġelju mhux biss lill-insara, imma wkoll lil-Lut, lill-Musulmani, lis-setet eretiċi, tal-Kateri u l-Vandezi. Jingħad li hu kellu d-don tal-ilsna u kien magħruf għal każi ta' fejqan li hu kien jagħmel. Meta kien qed jipprietka f'Lyon fi Franza fl-1404 u organizza lat kbir ta' nies li kienu aċċettaw it-tagħlim tiegħu u bdew imorru warajh kull fejn kien jipprietka. Dawn kienu jissejħu il-flagentes jew penitenti. Kienu jilbsu libsa sewda u bajda bħad-Dominikani u kienu jġorru il-ħatar bħal pellegrini. Il-quċċata tal-predikazzjoni ta' San Vincenz kienet bejn is-snin 1412 sal-1419. Il-prietki tiegħu li ħallew effett kbir kienu mod speċjali fuq il-novissimi, l-aktar fuq l-aħħar ġudizzju. Kien iqanqal lis-semmija tiegħu biex ibidlu ħajjithom minħabba li wasal it-tmiem. Ħafna kienu jikkonsidrawh bħala it-tieni San Ġwan Battista, jippiritka l-penitenza għal-konverżjoni. Ġie msejjaħ l-Anġlu tal-Apokalissi. Minħabba lat kbir ta' mirakli jissejjaħ Taumaturgu. Imma fi żminijietna llum, kemm għadna nisimgħu dwar in-novissimi? Jew forsi ma rridux nisimgħu min ikellimna fuq ir-realtà tal-mewt, il-ġudizzju, l-infern, il-ġenna. Forsi biex nibqgħu ngħixu ħajja aljenata sal-aħħar u mbagħad dawn ir-realtajiet insibuhom ma' wiċċna meta jkun tard wisq. Jeżisti ktieb
illi ġib dan it-titlu, in-Novissimi. Dan huwa ġabra ta' twissijiet mill-Qaddis Malti San George Preka. Dun George, bħal qaddis tal-lum, kien jitkellem spiss fuq il-Novissimi, fuq il-mewt, fuq il-kruwa tad-dnub u l-ħajja eterna. Huwa fatt li 100 sena oħra aħna ma nkunux hawn. Huwa fatt li l-ħajja hija fraġli tgħaddi malajr. Il-Bibja tgħid li il-ħajja tal-bniedem hija b'kollox 70 sena, 80 jekk inkunu f'saħħitna, u l-biċċa kbira ta' ħbit u niket malajr jgħaddu u aħna mmorru magħhom. Spiss allura konxi ta' din il-prekarjetà nibqgħu nagħmlu affarijiet li b'xi mod inessuna li aħna fuq din l-art maħniex għal dejjem. Nippruvaw nagħmlu xi ħaġa biex nagħtu lil nfusna l-impressjoni li aħna għal dejjem hawn. Allura arana nippruvaw noħolqu mini ġenna. Forsi saw m'hemmx inkwiet tal-għaġeb, imma l-inkwiet jibda meta dik il-mini ġenna nippruvaw noħolquha għalina biss. Allura għana ninrekken infaddal biex qabel norqod fil-għaxija ikolli rasi mistrieħa. Imma fil-għaxija rasi ma tistrieħx fuq l-imħadda għax naf li għandi ħafna flus il-bank, imma għax naf li taħdejja għandu xi jiekol. Rasi qabel norqod ma tkunx mistrieħa għax jirnexxieli inġellet familja bir-reba tiegħi fuq il-wirt li ħallew ommi u missieri, imma għax lili ħajibqgħu jiftakruni bi bniedem ġenerus u tal-paċi. U kif nista' nserraħ rasi qabel norqod meta naf li minħabba r-reba tiegħi hawn nies li mhux qed jitħallsu kemm jistħoqilhom? Kif nista' norqod mistrieħ meta nbigħ prodotti li jagħmlu l-ħsara huma x'inhuma? Għal dan kollu tista' twassal ir-reba, ejduli intom kemm hawn nies li għaxalla tagħhom il-flus salbu lil ħafna oħrajn, vittmi tal-ġlied minħabba l-wirt, vittmi tad-droga u tal-użura. U allura anki jekk San Vincenz Ferrer u San George jidru ibsa u l-bot, anki jekk Ġesu llum huwa ċar dwar ir-realtà ta' wara l-mewt li forsi jaħsadna, ma nistgħux ma nammettux li aħna ħafna drabi norbtu qalbna wisq mal-affarijiet li għaddu. Ħafna drabi t-talb tagħna huwa wisq ikkonċentrat fuq ħobżna ta' kuljum għatina llum u ninsew li aħna nistgħu nkunu responsabbli ta' ħafna nkwiet minħabba l-flus. Il-Mulej jridna nies ħielsa li ma nsirux skjavi ta' xejn meta l-flus iservuna jaqduna m'hemmx problemi kbar, imma meta jien nibda nsir skjaf tagħhom hemm iva għandi għax ninkwieta. Trid tkun taf x'in il-kura? Għati, qassam, tikolx waħdek. Jalla il-kol kemm aħna nagħmlu esperjenza da dak li huwa il-ħelsien vera, dak li jista' jagħtina Alla biss. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, is-saċerdot San Vincenz Ferrer li jien tażiltu ministru tiegħek biex ixandar l-Evanġelju, fakkar sikwiet li l-feddej tagħna għandu jiġi biex jagħmel ħaq mid-dinja. Għatina li kif qatt narawh imħallef fuq l-art, hekk ukoll mal-qaddisin tiegħek narawh sultan fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.